Fit-tieni jum mindu beda jopera, iċ-chatbox tal-Partit Nazzjonalista kixef taffiġa fil-proposti tal-programm elettorali ta' Elix Borg u ħloqlu problemi kbar f'Għawdex. Dan meta ġie żvelat il-pjan sigriet ta' Elix Borg għall-Port tal-Imġarr. Propju proposta numru 1 għal Għawdex fil-programm elettorali tal-PN hi intitolata Inkabru il-Port tal-Imġarr. Meta persuni staqsew liċ-chatbox tal-PN għal iżjed dettalji kif dan hu ppjanat li jsir, dan kixef il-pjan tal-Elix Borg. Dan juri fost l-oħrajn it-tneħħija totali tal-irmiġġi tad-dajes tas-sajjieda biex flokhom isir jott marina akbar. Minn barra hekk fejn illum hemm bosta siġar maturi taħt Fort Chambray li hija l-ewwel veduta li tilqa' lil kull min iżur din il-gżira, Elix Borg irid li jkun hemm żvilupp totali bi blokkok ta' appartamenti lussużi. Imbagħad flok il-bajja ħelwa taż-żewwieqa, Elix Borg qed jipproponi kumpless kummerċjali kbir. Meta fost Lawċin beda jinxred dan il-pjan, immedjatament għamet reżistenza kbira. Fost oħrajn kiteb fuq Facebook Ivan Falzon, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità l-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex, il-GRDA, li qal li dan il-pjan ħallih bla kliem. Il-fotografu Għawġi Daniel Ċilja sostna li din il-proposta hija ċajta goffa jew inkella ħadma. Kitbu wkoll is-Sindku Nazzjonalista ta' Għajnsilem Kevin Kawki, il-kandidat Arnold Kassola, kif ukoll l-ambjentalista Alan Dejdun, anke l-Ministru Clint Camilleri innota fuq il-midja soċjali dan il-pjan sigriet tal-PN. Meta fid-dar ċentrali indunaw li ċ-chatbox ġara kixef iżjed it-taffiċ fil-programm elettorali, spiċċa jintervjeni Simon Mizzi, il-moħħ wara Elix Borg, u ordna biex dan il-pjan jitneħħa minnu fih mis-sit. Fl-istess waqt ipprova jikkalma lil Lawċin fuq il-midja soċjali billi qal li dan il-pjan kien sempliċement impressjoni u li ċ-chatbox tagħtik dera viżiva li mhux dejjem hi korretta. Mhux normali li Mizzi li kien ukoll il-moħħ wara s-surveys li waslu għal riżenja ta' Bernard Grech minn kap jintervjeni pubblikament. One News huwa infurmat ukoll li minn barra il-pjan ta' tkabbir tal-Port tal-Imġarr, Mizzi ta' istruzzjonijiet ukoll biex jisparixxu l-pjan għal port alternattiv ieħor f'Għawdex li ma' pjan jinsab f'idejn One News. Għalkemm mhux ċar fejn se jsir dan il-port, qed jingħad aktar jirreferi għal bajja ta' Xwejni jew dik ta' Daħlet Qorlot. It-tnejn bajjiet pittoreski u relattivament kwieti fejn il-PN irid joħloq jott marin.